Għattini darba fi ftit ġimgħat, l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil reġa' tilef kawża oħra fil-qorti brabta mat-talba tiegħu dwar inkjesta oħra in ġenere fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, flimkien ma' numru ta' persuni oħra. Fis-sentenza tagħha, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale ċaħdet dak li qalu Simon Busuttil u David Casa fir-rikors tagħhom u wieġbet għad-dikjarazzjoni tagħhom billi stqarret bl-aktar mod kategoriku li s-sentenza tal-14 ta' Jannar li għadda ma ħallit l-ebda lembu politiku la ħaj u lanqas mejjed. Fis-sentenza tagħha, il-qorti qalet li d-digrit li għamel l-istess maġistrat inkwerenti f'Mejju tas-sena li għaddiet m'għandu ebda ħtieġa li jingħata eżistenza legali awtonoma u indipendenti mid-digrit tal-maġistrat hija farruġa. Dan peress li t-talba ta' Simon Busuttil u David Casa kif magħmula fir-rikors tagħhom tal-20 ta' April tal-2018 kienet ġiet miċħuda u din id-deċiżjoni hija waħda finali minħabba li skont il-liġi ma jista' jsir ebda appell minnha. Din hija deċiżjoni ta' qorti oħra li ċaħdet it-talbet li saru minn Simon Busuttil u David Casa. F'dan ir-rikors, l-eks kap tal-Oppożizzjoni u David Casa reġgħu talbu inkjesta oħra minkejja li l-qorti kienet diġà għamlitha ċara li ma kienx hemm bażi ta' inkjesta. Dakinhar tal-ewwel sentenza ftit tal-ġimgħat ilu, in-nuqqas ta' provi li ressaq Simon Busuttil kien deskritt bħala spekulazzjoni u konġetturi. B'reazzjoni għal din is-sentenza finali tal-qorti, il-Gvern qal li bħal dejjem ser kun qiegħed jirrispetta l-qrati ta' Malta, l-indipendenza tagħhom u d-deċiżjonijiet tagħhom u jittama li ħadd ieħor jagħmel l-istess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.